Il-familji u negozji Maltin kienu qed jiżimgħu bżieda fil-prezz tal-petrol, diesel u gass xahar wara l-ieħor. Żidiet li skont l-esperti kienu aktar milli kemm hu ġustifikat mill-prezz internazzjonali. Jirriżulta iżda li fis-sigħat li ġejjin, il-Gvern mistenni jħabbar roħs fil-prezz tal-fjuwil u tal-gass. Minn Marzu tal-2008 s'issa, il-prezz ta' ċilindru gass ta' 12 kilo li jintuża l-aktar mill-familji żdied bi 3 darbiet u nofs u issa ġie jiswa aktar minn 19 euro. Iġifieri bil-prezz tal-lum għal ċilindru wieħed f'Marzu tal-2008 kienu jixtraw 3 ċilindri. Fl-aħħar 4 snin il-prezz ta' ċilindru tal-gass tal-25 kilo li jintuża mill-industrija u l-lukandi żdied b'darbtejn u nofs. L-istess ġara fil-prezz tal-fjuwil fejn biż-żidiet is-sewqa dejjem qed jitfgħu inqas petrol jew diesel fil-vetturi tagħhom. B'50 euro llum il-ġurnata sewwieq jagħti ma' 13 litru petrol anqas minn 4 snin ilu u b'50 euro jingħataw ma' 9 litri diesel inqas minn 4 snin ilu. Iktar minn nofs il-prezz ta' litru petrol u litru diesel imur fi ħlas ta' taxxi lill-Gvern. Matul l-2008, l-2009, l-2010 u fl-ewwel 9 xhur tas-sena l-oħra, il-Gvern daħħal 300 miljun euro f'taxxi mill-beħ tal-petrol u tad-diesel.